ikollhom bħal hobs. Il-papà ta' Konċetta kien jaħdem is-sena ta' Mastru Daxxa. Kien Mastru Daxxa prim għaliex kellu ftit esperjenza mhux ħażin. Minn meta kien għadu żgħir ħafna, kien imur ma' missieru sabiex jitgħallem il-prattika ta' dik is-sena li ftit qiegħda tinqata' minħabba li llum il-ġurnata ħafna mill-materjal qiegħed jiġi magħmul fil-fabbriki u mpurtat minn barra. Madankollu, il-papà ma kienx jaqta' qalbu għaliex kien jaf li l-kwalità li kien qiegħed joffrihu kien tajjeb ħafna, ferm aħjar mill-materjali ffabbrikat. Sabiex dejjem ikun kreattiv u jipprova jtejjeb ix-xogħol tiegħu, il-papà kien jieħu gost li kull nhar ta' Ħadd imur sal-fira tal-antikwarjat sabiex hemm jara jilmaħx oġġetti li jispirawh jew li jista' jakkwista bi ftit flus u jimmodernizza. Bħal ngħidu aħna xi gradenza antika li ma kienx f'kundizzjoni mill-aqwa, jew xi tavolina li rat ħafna ma' wiċċa. Dawn il-papà kien jikollhom bħal hobs għaliex kellu jdieħ tad-deheb u kien kapaċi minn biċċa mara antika jibdilha f'amara mill-isbaħ adattata għaż-żminijiet tal-lum. Dakinhar il-papà rid imur il-fiera bħas-soltu u l-mamà xtaqet ukoll tmur miegħu. Naturalment ma kinux se jħallu lil Konċetta warahom u ftehmu li jmorru flimkien. Biss qabel telqu, il-papà qalilhom biex iħalluh josserva bil-kwiet mingħajr ma jindaħlulu għaliex ma tantx kienu jifhmu f'xogħlu. Kemm il-mamà u kemm Konċetta aċċettaw din il-kundizzjoni u telqu bil-kwiet. Malli waslu fil-post, il-fiera kienet mimlija nies u anki bankarelli mimlija affarijiet ta' kull xorta. Il-papà kien jinsab fis-sema u flimkien għadu jduru l-oġġetti tal-antikwarjat li kien hemm. L-ewwel ma lemaħ kien il-post fejn kien hemm mal-wirja imwejjed ta' kull daqs. Bir-reqqa kollha, il-papà beda jifli kull mejda sabiex jara kif jista' jirranġa u jibdilha. Sa dan it-tant, il-mamà u Konċetta bdew iduru l-bankarelli l-oħra. U maraw wieħed li jbieħ il-vażuni u l-istatwi. U l-mamà li kienet tiġġennen fuq l-affarijiet tat-tiżjin għad-dar marret tarhom minnu fih. Baqgħu għaddejjin hekk għal nofs ta' nhar sħiħ, min jara ħaġa u min jara oħra. Il-papà rnexxielu jakkwista gradenza bil-mirja u għabbija fuq il-karozza, filwaqt li l-mamà xtrat żewġ vażuni u statwa ta' għajkla magħmula mill-bronz. Malli waslu d-dar u ħattew l-affarijiet kollha mill-karozza, il-papà staqsa lill-mamà kemm kienet nefqet. Malli sema l-ammont ta' flus li ħarġet, beda jrott tislaleb u qalilha li ma terġax tkun li jerġa' joħodha miegħu sal-fiera. Għaliex veru li l-papà kien iħobb l-oġġetti antiki, iżda l-mamà mhux binqas u anki dawn l-affarijiet kienet tikollhom bħal hobs. Tifsira. Din l-espressjoni nużawha għal xi ħadd li jidħol għal xi sfida b'ruħu b'ġismu mingħajr ma jaqta' qalbu, tant li sfida ta' dan it-tip issir drawwa.